Bernard Gregg kien qabad iħawwa dwar in-nuqqasijiet li kellu marbuta mal-ħlas ta' taxxa u VAT. Waqt li konna qed nistaqsuh dwar in-nuqqasijiet li għandu David Take, Bernard Gregg spiċċa jgiddeb is-sewwa magħruf dwar in-nuqqasijiet tiegħu stess. Dan hekk kif qal li huwa kien ħallas il-pendenzi tal-VAT u taxxa qabel iddeċida li jidħol fil-politika. Dan David Take ħallasthom qabel dħalt fil-politika kif kien dmir tiegħi. ħallasthom kif iddeċidejt li tidħol għall-kap, Dr. Le mu veru xejn. Mu veru xejn. Madankollu l-partit tiegħu stess igiddeb din l-istqarrija ta' Bernard Gregg, hekk kif il-bord li kien għamel proċess ta' due diligence fuq il-kandidati għat tmexxija tal-partit kien innota kif ġie rrappurtat li Bernard Gregg ħallas il-pendenzi li kellu fl-10 ta' Awwissu. Dan ifisser li Bernard Gregg ħallas il-pendenzi 3 ijiem wara li dan l-istazzjon kien żvela li hu kien ser jikkandida ruħu għat tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li sa minn xahar qabel, Bernard Gregg stess fil-pubbliku kien diġà ħabbar il-pjanijiet tiegħu li jikkontesta l-elezzjoni. Fl-istess rapport tal-Partit Nazzjonalista, il-Bord ta' Due Diligence kien innota kif Bernard Gregg kien ipprova jaħbi n-nuqqasijiet tat-taxxa tiegħu mill-Bord u għalhekk mill-Partit Nazzjonalista li dak iż-żmien kien qed jaspira li jmexxi. Fil-fatt il-Bord kien innota kif dwar in-nuqqasijiet fiskali tiegħu Gregg ma kienx tal-istampa sħiħa lill-Bord. Barra l-Parlament din il-ġimgħa Bernard Gregg stqar li hu ħadd ma ħallaslu VAT u taxxa. Dr. Gregg, lilek ħallsulek il-VAT u taxxa wara li dħalt fil-politika. David Take laqas wara. Li ħadd il-VAT u taxxa. Madankollu malar fakkarnieh li hu stess kien ammetta magħna li hu ma kellux flus biex iħallas u fi kliemu dar fuq ibnu biex iħallaslu. Familja għandi t-tifel jaħdem ukoll u għeni xi ftit. Hekk kif fakkarnieh fuq dak li kien qalu stess huwa ġixxa daqs li kieku flus ibnu huma tiegħu bħal donnu biex jevita li suspett li t-taxxa tiegħu ma tħallsitx minn flus ibnu biss huwa baqa' jtenni li lilu ħadd ma ħallaslu t-taxxa. Kont qed laħallashomlok it-tifel. Familja waħda. Allura mhux ħallshomlok? Le laqqas xejn għandek żball.